Dibattitu ieħor televisiv bejn kandidati tal-Partit Nazzjonalista u tal-Partit Laburista kien ikkaratterizzat minn differenza ċara ta' min għandu politika favur in-nies u l-iżvilupp tal-pajjiż u min mu joffri assolutament xejn għal attakki insensati tiegħu kontra kull min ma jaqbilx miegħu. Iż-żewġ kandidati Laburisti Elisa Ġussaliba u Clotet Abela Baldacchino tkellmu dwar il-manifest li tnieda mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela u l-pjan dettaljat ta' kif beħsiebhom jaħdmu jekk jiġu eletti fil-Parlament Ewropew għal ġid ta' pajjiżna. Minħal oħra fl-istess programm televiżiv ta' sija fuq ix-xandir, iż-żewġ kandidati nazzjonalisti Peter Aġus u Libu Ġija Bartolo baqgħu mofrew xejn konkret u ġimgħatej bot mid-data tal-elezzjoni tennew biss li se jkunu qed jippreżentaw manifest għafolja ma qalux meta. Tul il-programm ekstra immexxi minn Sejfer Balzan ukoll ġiet ittrattata it-tema tal-inkjesta Vitals Ġussaliba jenfasizza kif din spiċċat tagħmel ir-retorika kollha tal-Partit Nazzjonalista. Min prova jħajġekkja din il-kampanja permezz tal-establishment biex fl-aħħar mill-aħħar ma nitkellmux fuq il-prioritajiet tagħna, fuq il-kidma li wettaqna u dak li rridu nagħmlu u minflok ħlif frodi, ħlif nitfgħu dak il-ħabs, nitfgħu il-ieħor il-ħabs, mibeda u kattiverja qasmu pajjiż, protesta law, protesta leb, min qed jorganizzhom? Il-Partit Laburisti jew il-Partit tiegħu? Din narrattiva ġaba fil-ġurnata li bdiet il-kampanja elettorali l-istess Partit Nazzjonalista li x'daw għadhom ma femux, dawn għadhom ma femux. Illi bil-odju, bil-kattiverja, bil-mibeda, illi ikkaratterizzat il-Partit Nazzjonalista għal daw l-aħħar 13-14 sena, dawn ma waslu mkien. Abela Baldacchino ukoll fakret kif din it-tip ta' politika qed tieħu post dak li suppost kellu jippreżenta il-Partit Nazzjonalista, jiġifieri manifest elettorali bil-proposti tiegħu. Jiena qed nistenna li tagħmlu proposta waħda jekk mhux manifest ħieħ għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jiena ħanfakkarkom x'qal Clyde Puli fis-sigħat li għaddew fuq dan l-istazzjon mhux qed ngħidha jiena, ex-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Qal il-Partit Nazzjonalista reġija tikkampanja fuq ixu waħda biss. U donna l-inkjesta Vitals hija il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. L-Europarlamentari u kandidat Elisa Ġussaliba kompla li sallum il-ġurnata il-Partit Nazzjonalista tana biss il-politika tal-mibeda u l-vendikazzjonijiet biex jaħtaf il-poter. Daw l-unika ħaġa li smajna minħalqhom kienu ġiex affarijiet l-ewwel nett illi jridu jużaw daw l-elezzjonijiet biex jerġgħu jiksbu lura l-poter fi żmien 3 snin u jmexxu lil pajjiż għalu jenna bl-aktar mod ċar, u t-tieni ħaġa l-att vendikattiv tagħhom illi baqem. Ta' aħna jgħidulna anke nies li kienu jpoġġu magħhom fuq l-istess mejda. Jiena kif beda dan l-attakk kollu, l-ewwel messaġġ li rċivejt ma kienx mant Laburist, kien wieħed minn għandhom illi kampanja elettorali li għaddit kien wieħed minnhom. U l-ewwel ħaġa li jgħidulek aħna anke aħna stess illi konna nimmilitaw magħhom sofrejna minn din il-kattiverja. Hawn ħareġ ukoll li din mill-ebda tattika ġdida għan-nazzjonalisti. Ma tistax hija parti, mhux li xi ħadd ikun kontru ma jfissirx li huwa qed jagħmel ħsara. Eżgur li qed tagħmel ħsara tħabbat il-bibien u tħabbat il-bibien tal-Europarlamentari biex jagħmlu kruċjata kontra pajjiżek. Ma nistax nifhimha di kif tista' inti tħalli Malti bħali. Aħna dejjem konna il-partit u l-pajjiż tal-Malta l-ewwel u qabel kollox.